32,000 persuna mistennija jibbenefikaw minn apparat sabiex ikunu aktar siguri f'darhom. L-anzjani u dawk li għandhom il-Blue Badge se jingħataw servizz ta' handyman bla ħlas għal twaħħil ta' ganġetti mal-bibien u anki nemmiesa biex jaraw minn hemm barra l-bib ħalli jħossuhom aktar siguri f'djarhom, speċjalment matul il-lejl. Din kienet l-idea ta' Rita Taljana, anzjana li tgħix ma' bintha f'Ħattart. Bil-gvern sema dan is-suġġeriment u laqgħu bisħieħ. Rita spjegat kif fid-dar ma jonqosha xejn, iżda kienet tibża toqgħod waħedha fid-dar. Għaldaqstant b'dan is-servizz se tkun aktar moħħa mistrieħa u sigura fid-dar. Anka tfal dejjem jafżawni, speċjalment meta nkun waħdi ma ara l-bieb, ara meta tiftaħ u kollox qed tifhem, però inħossni ħafna fil-kumdità ta' darju. Allura nixtieq li forsi dal-4 tiem li fadal nibqa' kif qal is-segretarju, nibqa' fid-dar matrimonjali tagħna u x'hekk. Is-servizz se jibda bħala proġett pilota u wara li ssir l-evalwazzjoni tal-proġett dan se jiġi estis għall-anzjani kollha. Għalissa minn dan il-proġett se jibbenefikaw 12,000 anzjan li għandhom il-karta roża u 20,000 persuna li għandhom il-karta tal-identità speċjali minħabba xi diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Persuni b'Diżabilità Anthony Agius De Celis tkellem dwar l-importanza ta' dan is-servizz. Servizz li se jinsa biex l-anzjani jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fid-dar tagħhom. Aħna mmorru għand l-anzjani, ituna l-idejat tagħhom, waqt nistudjawhom, nixtarruhom, naraw jekk hux sostenibbli u wettquhom fil-prattika. Din kienet idea oħra li tawna l-anzjani stess, li rriduhom ħossuhom iktar siguri f'darhom. Anthony Agius De Celis saħaq ukoll li dan il-proġett huwa l-21 inizjattiva sabiex l-anzjani jgħixu aktar f'kumdità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.